Għajnejn il-mexxej Ewropej huma fuq il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat. Dan skont rapport ippubblikat fil-Gazzetta llum li jgħid li l-mexxejja tal-Istati Membri jridu lil Joseph Muscat biex ikun is-suċċessur ta' Donald Tusk bħala l-President tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. L-artiklu tal-Gazzetta Maltija jikkwota rapporti f'mezzi tax-xandir internazzjonali li jgħidu li jekk Tusk ma jiġix ikkonfermat fil-kariga anki minħabba li l-Gvern Pollak qed jopponi dan, ħarset il-mexxej Ewropej hija fuq Muscat li jista' jgħaqad lill-Ewropa u jieħu t-tieni l-aktar kariga għolja fl-Unjoni Ewropea. Madankollu l-Prim Ministru Malti mhux mistenni jċedi għal din it-talba li fuq il-karta tidher attrajenti u prestiġjuża anke għal isem f'pajjiżna. Kliem Joseph Muscat kien dejjem li huwa fadallu xogħol x'jagħmel f'pajjiżna u ma jistax itemm ħesren proġett politiku li jinsab f'nofsu. Mhuwiex xi sigriet li l-Prim Ministru Malti għandu statura għolja fl-Unjoni Ewropea. Bl-aħħar diskors fil-Parlament Ewropew u l-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea qed tkun diġà suċċess kif xehet il-Malta Summit li sar fl-aħħar jiem, skont diversi mexxejja Joseph Muscat jinsab fl-aħjar pożizzjoni li jgħaqad madwaru lil 27 mexxej ieħor tal-Unjoni Ewropea f'mument fejn l-istess Unjoni għandha bżonn tkun front wieħed b'saħħtu quddiem l-isfidi internazzjonali. Il-mandat ta' Tusk jintemm f'Marzu li ġej u s-Soċjalisti Ewropej jixtiequ li jkun wieħed mill-partit tagħhom li jieħu din il-kariga, hekk kif il-karigi għolja l-oħra fl-istituzzjonijiet Ewropej ġejjin mill-Partit Popolari Ewropew.